Jorgen Fenech irid jirreżenja f'Mejju 2019 minn direttur fl-Electrogas. Siemens ukoll ridet li jitneħħa Jorgen Fenech minn direttur tal-konsorzju meta kienet magħrufa l-possibilità li Jorgen kien involut fl-assassinju. Żvela dan l-imprenditur Mark Gazan, azzjonist fil-konsorzju Electrogas. It-tnejn meta kien qed jixed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fenech kien bagħat ir-riżenja tiegħu minn direttur b'email twila li għandha tiġi ppreżentata fl-atti tal-inkjesta u propona lill-istess Gazan li minħa tiegħu ma aċċettax għax tenna li ma kellux il-ħin biex imexxi l-proġett. Minkejja dan, il-konsorzju dam 6 xhur biex ħatar membru fuq il-bord minn floku għaliex skont Gazan meta kien qed iwieġeb lill-avukat Therese Komodini Kakija li flimkien ma' Jason Azzopardi qed tidher għan-nom tal-familja Caruana Galizia weħħel fil-limitazzjoni tal-ħin u fil-grupp Tomas għaddew min għaliex hi kellha tipproponi lil xi ħadd ieħor minn floku. Il-familja Gazan li ma kellhom l-ebda esperjenza fil-qasam tal-enerġija qabel daħlu għal dan il-proġett, tant li x-xhud ma kienx jaf iwieġeb fuq it-teknikalitajiet tal-proġett, kienet avviċinata biex tingħaqad fil-konsorzju Malti minn George Fenech, Mr. Jurgen, lura fi frar 2013, xahar qabel elezzjoni ġenerali. Dan war li Fenech kien avviċina lil Paul Apa Bologna, it-tifel tar-rispett tal-kuġin ta' Mark, u wara li l-Partit Laburista rid jimbotta l-qudiem il-weda tal-enerġija tant li Gazan għal il-Labor ħareġ bl-idea. Dak iż-żmien l-isħma tal-familja fil-konsorzju kienu stmati madwar 5 miljun euro, iżda mill-estimi li offrit kumpanija ta' awditjar il-qlieħ fuq l-investiment inizjali tal-proġett kellu jkun ta' 250 miljun euro. Ix-xut għal Jorgen Fenech kien intgħażel biex jirrappreżenta lill-investituri Maltin fil-konsorzju wara li hu flimkien ma' missieru kienu entużjasti ħafna fuq il-proġett. Gazan fl-2018 skopra li l-kumpanija 17 Black kienet ta' Jorgen Fenech u meta affaċċjah dan xi ħadd li kienet tiegħu u x-xhud kien sfida li jekk huwa l-każ għandu jiġħad kategorikament. Fenech infatti bagħat email il-membri tal-bord tal-Electrogas biex jiġħad l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu, tant li kellu jqabbad lill-avukati tiegħu f'Londra biex jixtu l-allegazzjonijiet. Iżda Mark Gazan mara l-ebda ċaħda tal-avukati u għal Jorgen Fenech jidher li ma ċaħax dan kollu pubblikament. Il-familja Gazan skont Mark kienet ilha tara kif se toħroġ mill-proġett sa minn meta tħabbar 17 Black skont ix-xhud għaliex qatt ma rridu li jisimhom b'xi mod ikollu x'jaqsam ma' dak l-assassinju terribbli. Mistoqsija għalfejn il-familja Gazan aċċettat li Jorgen Fenech ikollu xi jisma' waħdu fil-konsorzju Electrogas apparti tal-grupp Tomas, Mark Gazan saħaq li ma kienx problema għalihom għaliex Jorgen Fenech kien qed qatta ħafna ħajjin fuq il-proġett. Ħareġ ukoll kif Gazan li kien iltaqa' ma' Konrad Mizjukic Kemri kemm il-darba sieden lil Joseph Muscat għat-tix tiegħu u anki attenda l-ġurament tal-ħatra ta' Prim Ministru. L-inkjesta li qed titmexxa mill-imħallef irtirat Michael Mallia, l-imħallef emeritus Joseph Said Pulicino u l-imħallef Abigail O'Faro se tkompli nhar l-erbgħa meta se jixed il-Ministru José Herrera.